Fit-Teatru Manoel għaddejin l-aħħar preparamenti sabiex tittella l-produzzjoni Twits, storja miktuba minn Roald Dahl u li se tittella fit-Teatru Manoel skont il-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa. One News żar dan it-teatru waqt il-provi bil-kostumi fejn magħna tkellem il-produttur Anthony Bezzina. Huwa spjega kif Dahl kien jikteb sejjer b'karattri kontroversjali sabiex jgħaddi messaġġ lit-tfal. Roald Dahl dejjem kien jikteb kellu karattri kif huma Twits. Mhux xejn mhu pjaċevoli naqra kattivi, koroħ, minn kollox iktar ma jpenġihom skuri, iktar ikun aħjar. Imma daw il-karattri dejjem jispiċċaw fl-istorja jiġu meluba mill-iċken karattru tal-play. Bezzina sostna kif din il-produzzjoni kellha tiġi adattata għar-realtà tal-pandemija u għalhekk naqsu n-numru ta' persuni fuq il-palk. Huwa qal li minn bdiet il-pandemija l-artisti kellhom jaffaċċjaw realtà diffiċli hekk kif saret titqal biex dawn jesprimu ruhom. Minkejja dan ma' żmien huma ħadu r-ruħ sostna Bezzina hekk kif dan iż-żmien ta' festi din il-produzzjoni se tkun qed tintwera fuq medda ta' jiem. Jekk inti ma tistax tesprima ruħek b'xogħolok, fimt jekk inti żeffien mhux qed tisfen jekk int kantant u mhux qed kanta, mhux qed tagħmel dak li inti trejnjajt għalih, isek speċi tagħmel affarijiet oħra biex teżisti. U jiena dejjem ta' opinjoni personali, ma fil-ħajja ma tix tesisti, fil-ħajja tipprova tuħu kull ma tista' mill-ħajja sakemm ħallik is-saħħa ovvjament. Il-produzzjoni se tintwera mill-għada tal-miliet sa 30 ta' Diċembru u l-biljetti jistgħu jinxtraw online.